Jonathan Grima, President Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valletta. Jonathan, fil-feluq il-150 sena anniversarju mill-twaqqif tagħkom irnexxilkom propju ġibu l-Monsinjur Marco Frisina, kompożitur ta' livell mondjali. Kif irnexxilkom tagħmlu dan? Ħaġa nirringrazzjak ta' din l-intervista. Aħna dis-sena s-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valletta qiegħda tiftaħ il-festi tal-150 sena u unura lina li nnexxielna nġibu il-Monsinjur Marco Frisina. Il-Monsinjur Marco Frisina kelli kontatt jiena personali miegħu u t-talba li għamiltlu nnexxielna naslu għal konklużjoni li għada fit-3 ta' Novembru ġol konkatedral tal-Belt Valletta, l-Belt Kapitali tagħna, li aħna nġibu l-istess iżem tal-Gran Mastro La Valletta, se jsir dan il-kunċert tal-Glorja għal-ftuħ tal-festi tal-150 sena. Min jixtieq jattendi hemm fadal xi biljetti u xekk? Le, ma fadal xi biljetti u qiegħed sold out kollu dan il-programm Apostoli dell-Leġenti u koll qiegħed semmejni għall-Apostlu tagħna ta' Malta il-San Pawl u padrun tas-soċjetà tagħna. Le, il-kunċert u mimli fully booked qiegħed. Imma il-Monsinjur Marco Frisina min irid jista' jiġi s-sibt filgħodu 4 ta' Novembru ġol katedral tal-Imdina fl-10 ta' filgħodu fejn se jagħmel talk u kunċert ieħor żgħir għal dawk in-nies li huma koristi, bandisti u mużiċisti. F'bissem tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valletta fejn wara se jkun hemm ukoll marċ brijus mill-katedral tal-Imdina għall-bib tal-Imdina fejn nagħtu l-farewell tagħna il-Monsinjur Frisina li temm din il-kunċert memorabbli ġo Malta. Jonathan, ikolli ngħid li dan huwa l-ewwel minn sejra ta' attivitajiet matul din is-sena u xekk. Iva, din hija l-ewwel oġġett kunċert kbir li ta' din is-sena. Nistgħu nħabbru u nista' ngħidlek minn issa li fis-16 ta' Marzu għall-ewwel darba f'Malta ġej il-famuż kompożitur Olandiż Jacob de Haan li hemm ftehim bejnietna li meta l-ewwel darba li jiġi Malta bil-forsi tiħabbat is-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valletta u mbagħad wara iħabbat banet oħra il-min iritu.